Silenzju illi itarrax huwa dan dak illi qed iħabbtu wiċċhom miegħu diversi sidien ta' negozji u kumpaniji li tħallew f'limbu ta' inċertezza mill-Prim Ministru Robert Abela u l-qbija tal-membri tal-kabinett tiegħu meta qed jibqgħu evażivi biex iwieġbu domanda sempliċi iva jew le, jekk l-elezzjoni ġenerali u se tissejjaħ din is-sena jew le. It-tlieta filgħodu Net News staqsal il-Ministru Aron Farrugia jekk il-Gvern jista' jieqaf jagħti in-nar lil din l-inċertezza iżda minflok infex f'attakk partiġan u ħarab mid-domanda hekk kif għalih din hija biss sempliċi kurzita. Ministru, ħassir din is-sena jew le? Ħadd m'għandu kurzita daqs il-PN għall-elezzjoni ġenerali. Kamra tal-Kummerċ qed tistaqsik. Bżonn elezzjoni ġenerali. Dan fil-waqt illi injora għal kollox l-appelli tal-korpi kostitwiti. Tifhem li l-MEA, il-Kamra tal-Kummerċ u Chamber of SMEs? Il-imġiba hija fotokopja ta' dak li għamlu sħabu li qed jibqgħu jżommu f'ommhom sieket u jibqgħu jaħarbu minn risposta ċara u tonda. Elezzjoni ssir meta jiddeċidi l-Prim Ministru, meta jkun l-aħjar żmien għal pajjiż. Mbagħad ovvjament meta ssir wieħed kun jista' jħabbarha. Ma tistax tqum filgħodu toqgħod tgħid meta ħajsejjaħ l-elezzjoni Prim Ministru. Il-verità hi l-inċertezza għadha waħda reali ħafna b'Robert Abela komdu jilab bl-imħuħ tan-nies u s-sidien tan-negozji.